L-għodwa ta' tnejn ma kienitx waħda sabiħa l-Pawlisti, hekk kif ħarġet l-aħbar li saret serqa mill-Knisja ta' Kristu Re. Il-kappellan Dun Mark Andre Camilleri għal Mawan News li s-serqa ġiet innotata għal ħabta tal-5 ta' filgħodu. Għal-bidu ma ndunawx, ġifieri, ma mbagħad indunaw kien xatt induna li kien hemm mill-bib tal-kisa miftuħin. U mbagħad bdejna nduru ndunajna li l-kaxxi ta' quddiem ħafna mill-istatwi u quddiem l-artali kienu żgassati tas-sagrament ta' quddiem ir-Redentur u kważi tal-istatwi kollha. Għal-bidu ma ndunajniex minn fejn kien daħal minn kien daħal, imma mbagħad sibna li kien hemm ukoll waħda mit-twieq tas-sagristija xatt minn tal-bejt tas-sagristija xatt tirnexxu li jaqla l-ħadit u donnu daħal minn hemm matul dan il-lejl. U wastqar li ma setax ikun ikkalkulat kemm fil-fatt tinsterqu flus minn dawn il-kaxxi. L-ammont diffiċli tkun tafel dan in-niċeċ skont kemm daqqa jkun hemm ammont daqqa jkun hemm ieħor, jiġifieri xi ħaġa ħażgur. Imma ma nafux kemm, jiġifieri dik ir-realtà. Il-flus li kien hemm fil-kaxxi kienu jinġabru f'fond li permezz tiegħu ikunu mejjuna dawk il-familji li l-iktar jinsabu fil-bżonn. Dan ifisser li l-ħallil ma seraqx il-Knisja imma pjuttost lil dawk li jinsabu f'sitwazzjoni vulnerabbli. Minkejja d-diżappunt li ġġib magħha serqa bħal din, il-kappellan sostna li b'xorti tajba xejn aktar ma ntmess. Għall-grazzja tal-Alla l-iktar ħaġa importanti s-sagrament ma kienx mimsus u lanqas der li kien hemm ħsarat jew affarijiet iktar prezzjużi u hekk. Imma xorta l-uġieħ li xaħat ikun daħal fid-dar tal-Alla u li kun għamel din il-ħaġa jinħass. Din kienet it-tieni serqa minn Knisja ewlenija fl-aħħar xhur wara li f'Lulju li għadda il-kolleġjata ta' Bormla sfat ukoll fil-mira tal-ħallelin.